Fl-aħħar jiem inħlew 50 doża tal-vaċċin għal kontra l-COVID. Dan kien ikkonfermat mill-Ministru Chris Fearne wara domanda illi saret minn Net News waqt żjara li l-istess Ministru tas-Saħħa kien qed jagħmel fiċ-ċentru tal-Onkoloġija. Minn mindu beda jingħata t-tilqim f'pajjiżna kien qed jiġi segwit proċess li jsir fil-post fejn jingħata t-tilqim. Iżda minn ftit tal-ġranet ilu dan il-proċess inbidel bil-konsegwenza li spiċċaw intilfu numru ta' tilqim. Kien hemm delay ta' xi ftit sigħat u tlifna b'10 fjali minn dan il-vaċċin. Jiena meta jisomma l-34,000 mhumiex numru żgħir ma' xorta għalija kull doża ta' vaċċin hija ludeb u tista' tfisser l-ħajja ta' pazjent. Chris Fearne spjega kif minn kull fjala joħorġu 5 dożi u allura fi kliem sempliċi dan ifisser li tlifna 50 doża. Il-Ministru tas-Saħħa konferma wkoll li fl-aħħar jiem kienu reġistrati 12 każ ieħor ta' varjant tal-COVID. Fearne jgħid li kull min jasal minn barra jirriżulta pożittiv qed isirlu il-genetic sequencing sabiex isir magħruf jekk hux każ tal-varjant. Sa issa il-varjanti kollha li identifikajna jidhru li huma mill-varjanti li huma sinifikanti għax jista' jkun hemm varjanti li mhumiex sinifikanti. Għax varjanti jista' jew isir rar jew isir inqas dgħajjef, dak li huma inqas dgħajfin ma jkwentawniex. Imma minn dawk li kwetawna iżjed kollha huma tal-tip tal-Renju Unit, il-UK variant. Intant fl-istess konferenza tal-aħbarijiet illi saret fl-Isptar tal-Onkoloġija Ser Anthony Mamo tħabbret mediċina ġdida għal kontra l-kanċer li se tiddaħħal fil-formularju tal-Gvern. Fil-jum din jiddedikat għal ġlieda kontra l-kanċer, il-Partit Nazzjonalista wassal is-solidarjetà tiegħu mal-pazjenti kollha li jinsabu għaddejjin bil-kura għal din il-marda. Il-Partit Nazzjonalista tenna li l-kura holistika għandha tiġi estiża bit-trattamenti mediċi, iżda wkoll bl-appoġġ psikoloġiku. Il-proġett tal-Isptar tal-Onkoloġija kien sar mill-aħħar Gvern Nazzjonalista f'fondi Ewropej.